Waqt attività politika f'Ħalaxa, il-Ministru Jonathan Attard u s-Segretarju Parlamentari Glenn Bedingfield enfasizzaw il-bżonn ta' kontinwità fit-tmexxija tal-pajjiż, filwaqt li sostnew li l-elezzjoni li jmiss se tkun għażla ċara bejn gvern li jwettaq u oppożizzjoni li twiegħed kollox bla ebda kredibilità waqt li tattakka kull ġid li jinħoloq. Fid-diskorsi tagħhom, iż-żewġ kelliema saħħu li l-Gvern tal-Prim Ministru Robert Abela kien hemm man-nies fi żminijiet diffiċli billi żamm ekonomija b'saħħitha u kontijiet stabbli quddiem kriżijiet internazzjonali. Fl-istess waqt baqa' jgħin lill-familji u n-negozji bl-aqwa mod. Dr. Attard qal li l-poplu jaf min kien hemm għalih meta kien hemm il-bżonn. Sostna li l-Partit Laburista baqa' jipproteġi l-ħaddiema u x-xogħol tagħhom flimkien mal-istabilità ekonomika tal-pajjiż. Konna hemm ukoll biex niddefendu r-rieda demokratika tal-poplu meta il-Partit Nazzjonalista, il-paladini tad-demokrazija, pruvaw jieħdu mill-qorti dak li ma rnexxilhomx jieħdu f'elezzjoni ġenerali għax aħna nemmnu li d-deċiżjoni tal-poplu tittieħed fil-kaxxa tal-vot. U jiena konvint li dik id-deċiżjoni l-poplu se jkun qed jerġa' joħodha fit-30 ta' Mejju li ġej. Min-naħa tiegħu Glenn Bedingfield qal li l-għażla l-pajjiżna jibejn li nkomplu fit-triq tas-suċċessi jew li nreġgħu l-arloġġ lura għal żmien meta gvern nazzjonalista kien iċċassat quddiem il-problemi. Sostna li l-Partit Laburista jemmen f'pajjiż li jpoġġi lin-nies fiċ-ċentru tad-deċiżjonijiet tiegħu u li s-suċċess għandu jitkejjel bil-kwalità tal-ħajja tal-familji tal-ħaddiema u ta' dawk vulnerabbli. Żied li l-viżjoni Laburista id-dik ta' Malta ġusta b'saħħitha u ugwali fejn ħadd ma jitħalla lura. Għax nemmen illi kull bniedem illi jitwielet għandu l-jett illi jgħix ta' bniedem, illi jkollu għejxin diċenti, għal-edukazzjoni, għal-xogħol diċenti, li jagħti id-dinjità u s-sodisfazzjon. Jien Laburist għax nemmen fil-ġustizzja soċjali u li ħadd m'għandu jirkeb fuq ħadd. Nemmen f'soċjetà fejn il-ġid illi jinħoloq imur fuq il-poplu u jitqassam ġustizzja.